L-uniformijiet tal-iskejjel tal-Istat se jorħsu b'10%. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni u Xogħol Evarist Bartolo. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Iskola Primarja San Bastjan ta' Ħalqormi, Bartolo qal li dan se jkun ifisser li kull familja se tifranka mal-20 € fuq kull uniformi. Matul 2013 il-Ministeru għamel stħarriġ mal-ġenituri u studenti tal-iskejjel statali li jintalbu jgħidu jekk jixtiequx tibdil fl-uniformijiet tal-iskola. Ir-riżulta li 75% tal-ġenituri ma xtaqux tibdil fl-uniformijiet, 17% xtaqu uniformijiet aktar sempliċi u 4% ma xtaqux uniformi. Jirriżulta li l-prezz ta' set sħiħ ta' uniformi kien pisa l-familji. Kien għalhekk li l-Ministeru beda l-proċess tan-negozjar tal-kwalità u prezz tal-uniformijiet mas-suppliers wara sejħa pubblika, proċess li ntemm il-ġimgħa li għaddiet. Il-ftehim ta' fornitura approvat se jkun validu għal 5 snin. Meta wieħed jikkonsidra n-nefqa li l-ġenituri jridu jaffaċċjaw kull sena, dan se jirriżulta froħ sostanzjali. Jekk nieħdu pereżempju l-Kolleġġ Santa Margherita, il-prezz tal-uniformijiet fl-2011 kien 218,95 €. Issa l-prezz se jkun 197,20 €. Mill-Kulleġġ San Nikola, il-prezz kien ta' ftit aktar minn 226 € u issa se jinżel għal 199 €. L-identità tal-fornitura approvat li l-Ministeru jirrakkomanda li jintuża mill-ġenituri għax-xiri ta' l-uniformijiet se jitħabbar aktar tard. Għal darb'oħra l-Ministeru uża l-proċess imsejjaħ negotiated contract fejn ir-rebbieħ ta' kuntratt ma jkunx dak li jagħti l-aħjar prezz u kundizzjonijiet meta jinfetħu għall-ewwel darba l-offerti, iżda jkun hemm ukoll proċess ta' negozjar. Aħna nittamaw li l-ġenituri se jsibu kwalità aħjar u fl-istess ħin bi prezz li jistgħu aktar jaffordjaw. Ingħatat l-akbar attenzjoni biex il-proċess ikun isegwi l-aħjar prattika amministrattiva bl-akbar trasparenza u kontabilità.